Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ġesħut l-ewwel nett l-għodwa tajba, iltqajna hawnhekk għall-Ewkaristija ġesħut illum it-28 ta' Ottubru il-Knisja tagħmel il-festa ta' żewġ apostli San Xmun u San Ġuda. Nitolbu bl-interċessjoni dawn l-apostli li ftit nafu dettalji fuq ħajjithom għaliex l-apostli ċ-ċentru ta' kollox ma kienx huma, ma ċ-ċentru ta' kollox kien Ġesu u x'hekk. Allura nitolbu biex aħna wkoll fil-ħajja tagħna iċ-ċentru ta' ħajjitna jkun Ġesu. Nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi fi skitt ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. U nfaħru l-Alla fil-festa tal-lum billi ngħidu glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek, Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdieni Ġesu Kristu, Mulej Alla, ħaruf t'Alla, bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħħuna John Akulina. Nitolbu. O Alla, int wassaltna biex narfuk permezz tal-apposta qaddisa tiegħek, għamel jat-talb ta' San Xmun u ta' San Ġuda, il-Knisja tiegħek tikber dejjem billi joħtor il-għad ta' dawk li jemmnu fejk, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesejn, ħuti, ma tkunx aktar barranin u frustieri, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-koll fuq is-sisien tal-apostli u tal-profeti, fejn Kristu hu il-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-Mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-Mulej. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ismawiet ixandru l-glorja ta' Alla, hemm il-ideħ tħabbar il-firxa tas-sema, jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Mal-art kollha ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax, mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jixteret kliemhom. Mal-art kollha Alleluja, Alleluja, Alleluja. Lilek u Alla infaħru, lilek b'Mulej nistqarru, lilek tfaħħar Mulej il-ġema glorjuża tal-Apostli. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Darba fost l-oħrajn
Ġesu ħareġ lejn l-għoljiet biex jitlob u għadda l-lejl fit-talb lill-Alla. Meta sebaħ sejjaħ lejh lid-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli. Xmon li semmih Pietru u Indrej, Ġakbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Mattew, Tumas, Ġakbu ta' Alfew, Xmon l-imħeġġeġ, Ġuda ta' Ġakbu u Ġuda l-Iskarjota li mbagħad ittradih. Imbagħad niżel magħhom u waqaf wita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxiepli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalemm u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimgħuh u fejjaqhom mill-mart tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispiriti imniġsa kien ifieq u l-kotra kienet tfittex li tmissu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelju li tnatfu minnu bietna. Eżissuti kull meta niġu għall-quddiesa kemm importanti jekk li meta jiġi l-ħin tal-qari nifhmu li l-mulej irid ikellemna ta' u nistaqsih lill-mulej ngħidlu mulej xi trid tgħid lillum. Jekk aħna noħorġu mill-quddiesa u ma jkollniex idea fuq xiex kien il-qari, faċli jiġrilna li nitilfu l-grazzja tal-Alla ta' eżissuti. Il-quddiesa l-mulej ma jagħtix lil nnifsu lilna biss fil-ġisem u d-dem tiegħu, imma jagħti lil nnifsu lilna fil-kelma tiegħu. Il-kelma hija il-mappa tal-ħajja. Il-kelma hija dik li turina triq il-waħda l-vera eżissuti. Mela Ġesu l-ewwel jurina triq il-waħda l-vera u x'hekk fil-kelma tiegħu. Imbagħad jagħtina ġismu u demmu biex isaħħaħna ħanimxu f'dit triq. Ma jink ma nafix it-triq, ma nistax nimxi fija. U għalhekk eżissuti nagħmel appell biex il-kelma tal-Alla nagħtuha ħafna iktar importanza. Hija ta' ħasra kbira mhux hekk eżissuti li noħorġu mill-quddiesa ma jkunniex idea fuq xiex kienet il-kelma tal-Alla. Qisu Alla qed jagħtik il-ġawwar hekk f'idejk u int tħalli minnhom jaqgħu u titlifhom u laqqas tinduna. U kif konna nistaqsu lilna nfusna l-mulej x'irid jgħidilna llum. Pereżempju jien laqatni ħafna fil-Vanġelu tal-lum kif innutajtu Ġesu kien se jagħmel deċiżjoni importanti ħafna mid-dixxiepli li kienu ħafna kien se jagħżel 12 li fuqhom kellu jibni l-Knisja tiegħu x'hekk. Kif tinnutaw fil-knejjes tagħna hemm dawk li nsejħulhom is-saleb tal-konsagrazzjoni li jkunu mal-pilastri tal-Knisja. x'ifisser dak? Ifisser li kif il-Knisja tal-ġebel tistrieħ fuq il-pilastri tagħha, hekk il-Knisja li hija l-poplu ta' Alla tistrieħ fuq it-twemmin tal-Apostli, fuq il-fidi tal-Apostli eżissuti, ta' fuq it-tagħlim tal-Apostli u din tajjeb li ma ninsewwiex. U Ġesu x'għamel qabel ma għamel deċiżjoni daqshekk importanti? Mar fil-għoljiet jitlob eżissuti. U tajjeb li llum nistaqsu lil nfusna aħna x'nagħmlu nagħmlu bħal Ġesu, l-ewwel nitlob u ngħid lill-Alla ngħidlu mulej x'inhi r-rieda tiegħek. Imbagħad nagħmel id-deċiżjoni jew aħna ħafna drabi nagħmlu bil-maqlub. Nagħmlu d-deċiżjonijiet tagħna kif jaqbel lilna, nagħmlu fattina kif ngħidu, imbagħad nippretendu li Alla jbierek id-deċiżjonijiet tagħna. Dixxiplu veru ta' Ġesu ma jagħmilx hekk eżissuti ta' jagħmel bil-maqlub. Dixxiplu veru ta' Ġesu l-ewwel jistaqsi Alla, jgħidlu mulej x'inhi r-rieda tiegħek għalija, x'inhu l-pjan tiegħek għalija x'tixtieq minni. Imbagħad nagħmel id-deċiżjoni skont dak li jixtieq minni Alla. U din hija xi ħaġa importantissima eżissuti ta'. U rridu nistaqsu wkoll lilna nfusna eżissuti ta' kif inhu t-talb tiegħi. It-talb tant importanti li ngħidu li mhux importanti, it-talb ngħidu li huwa neċessarju. Mhux importanti, neċessarju. Tkun taf x'post għandu Alla f'ħajtek. Ara x'post għandu t-talb. Tant li San Ġorġ Preka kien jgħidilna li n-nisrani nnifsu l-orazzjoni, t-talb, daqskemm importanti n-nifs għall-ġisem, daqshekk ieħor importanti u x'hekk it-talb
għal ħajja tal-Ispiritu Santu. Nqogħdu attenti ta' għax jekk aħna nippruvaw nieħdu t-talb bis-serjetà x-xejtan jivvinta minn kollox biex itellifna ta' għax jaf għandu kollox biex jitlef. Tentazzjoni kbira tafu x'inhi għalina li nippruvaw nitolbu, tentazzjoni kbira tkun li x'ħennersaq biex nitlob. L-iktar ħaġa importanti ma tkunx nikkomunika mal-Alla x'it-talb hekk huwiex hekk. It-talb titkellem mal-Alla. U missier u inti jiben jew bint u tiftaħ qalbek miegħu tkellmu u tisimgħu jkellmek. Però ħafna drabi jien nutaw ftit li x'nnersu biex nitolbu l-iktar ħaġa importanti tkun li neħilsu minnu t-talb. Li neħilsu minnu, u xek. Ikun jisu xi ħaġa li qed iddejjaqna, għandna 700 sena sakemm neħilsu li ngħiduh bl-aġla, ngħiduh ma nafux x'inkunu ngħidu u xek ma nofru laqqas attenzjoni, distrazzjonijiet jiġu ta' anke kien qogħdu attenti imma għandna nagħmlu ħelitna kollha biex fit-talb nenfasizzaw li jiena rrid nitkellem mal-Alla u rrid nisimgħu ikellemni. Inkella jekk it-talb jien inkun qedtu ngħidu biex inkun qedtu biex naħles biex niftehmu, jew ma nibqax nitlob iżjed jien, jew min jarawni l-eżistija jew li jedej u ma nafx min ma jitolbux huma għax jindunaw li jiena qed nagħmel xi ħaġa biex inkun għamilta mhux għax tabilħaq jien konvint minnha. Dan kollu qed ngħidu eżis ħutex it-talb nerġa' ngħidilkom mhux importanti, neċessarju. Dbiet mit-talb m'hemmx xiq tan-nofs dbiet minn Alla. Tista' inti timmaġina tnejn li jħobbu ta' bilħaq lil xulxejn imma ma jsibux ħin għal xulxejn jew x'in ikunu flimkien jitkellmu ma bil-fom biss moħħhom f'100,000 ħaġa oħra hekk ukoll it-talb jekk jiena ma jkunx ta' bilħaq moħħi u qalbi biex nikkomunika mal-Alla. Allura illum eżis ħuti nitolbuh il-Ġesuta li kieku jagħtina tant eżempju qawwi ta' talb u x'hekk mhix ċajta ta' Ġesu għadda l-lejl fit-talb lill-Alla. Ejjew nitolbuh allura jiena u int u li jagħmilni raġel ta' talb għamilni mara ta' talb enni ħalli t-talb ta' bilħaq nieħdu bis-serjetà. U t-talb ikun qabel kull deċiżjoni li nieħu fil-ħajja tiegħi. Mu bil-wieqfa miġburin l-koll fuq is-sisin tal-Apostli fejn Kristu għal ġebla tax-xewka inresqu quddiem Alla l-missier dawn it-talbiet tagħna aħna u ngħidu fġieħ l-Apostli tiegħek imqazza mulej ismana, fġieħ l-Apostli tiegħek imqazza mulej ismana. Sabiex il-binja tal-Knisja tkun taw sew post fejn jgħammar Alla u dar tat-talb nitolbu. Fġieħ l-Apostli tiegħek imqazza mulej ismana. Sabiex il-bnedmin kollha jarfuk bħala ħallieq u fed-dej tagħhom nitolbu. Fġieħ l-Apostli tiegħek imqazza mulej ismana. Sabiex dawk li jħossuhom imwarba minn kulħadd isibu faraġġ fl-għajnuna tiegħek li qatt ma tonqos nitolbu. Fġieħ l-Apostli tiegħek imqazza mulej ismana. Sabiex aħna l-koll naħdmu għat-tixrejt tas-salna tiegħek fid-dinja nitolbu. Fġieħ l-Apostli tiegħek imqazza mulej ismana. Bil-qalb nitolbu l-mulejja minna persuni ta' talb, insellmu lil ħafna li jsegwu dil-quddiesa permezz tat-television jew mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali ma ninsew qatt lil ħutna l-anzjani, il-murda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli nitolbu ħafna għalihom biex fil-persuna vulnerabbli aħna l-koll naftakru naraw lil Ġesu stess, dak li nagħmlu mal-vulnerabbli nkunu nagħmlu ħażisħuti ma' Ġesu stess. Nitolbu għal dawk kollha li bħalissa jeħtieġu t-talb tagħna jew fiskiet dan il-mument tant importanti, dan huwa mument importanti ħafna fil-quddiesa, fuq it waħda inżemmu dak li qalt il-kelma tal-Alla u xed Ġesu xett lillum permezz tal-kelma tiegħek. Fuq it l-oħra ħajti kif inhi bħalissa bis-sabiħ u bl-inqas sabiħ tagħha u naqqadhom flimkien iżżħuti f'talba lil mulej fi ftit momenti ta' skiet. Sawwab fuqna mulej l-Ispiritu Qaddis tiegħek li bih fawwart lill-Apostli biex ixandru l-Evanġelju u għamel li nħossu l-għajnuna tat-talb li huma jresqu għalina quddiemek bi Kristu Siedna.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Fil-misteru tal-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ħsuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej aħna u nroddulek il-ġieħ, inroddu ġieħ lill-Apostli San Xmun u San Ġuda għal glorja bla tmiem li tajthom, nitolbuk li tilqa' it-talb tagħna u tħejjina biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem. Ma tħallix waħedha l-Knisja tiegħek imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li inti qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġeli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewwent mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ma speċjali llum li tolbu għal ruħuna John Akulina. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Xmun u San Ġuda u l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritent kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fid-diġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla. Nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għaddejs tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem f'idej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Jekk ġokum għatqarbejn l-ewwel nibda minn dal-ġem fin-nofs u l-ġem. Jiftuħalkom bera Kristu, ma jaraf xem ġewa kull bniedem. Jiftuħalkom jina risa, fitexin ħallu lil Kristu. Kristu għaddejtana, u la kull
l-ikel u x-xorb li ħadna biex id-don li tajtna issa jkun jiswilna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nejdulu grazzi bil-qalb l-mulej Jeżus Ħutej għal don tal-Ewkaristija fil-bidu ta' jum ġdejt illum il-ġimgħa u bil-wieqfa u bil-qalb insellmu lil Ġesu msalla palina billi ngħidu nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nitolbu tqarbidna mulej bis-sagramenti tiegħek fiċ-ċokun tagħna nitolbuk bl-Ispiritu Santu biex iżżommna dejjem fl-imħabba tiegħek bil-għajnuna tal-misteri li ċċelebrajna fġieħ il-martirju tal-Apostli San Xmun u San Ġuda bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna